Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela, forsi xar id-diskutu l-numar. Grazzi tal-istadina. Għanna ħafna xinnidu, għaxinna naqman taqaw. Ejwa, veru. Konna ħabtin immens, jinu inti u inna, nasib inna 3 xhur erba' niprofaw nirranżibu. Vera, niprofaw. Forsi xar taħdem Arnold. Qed naħdem fuq diversi affarijiet. Minn dultajna publikajt ħafna xogħol rigward razzizz Maltin u hekk. Ġietni l-opportunità qed nagħmel studju u tlajt il-Leġittu u sakemm kont hemmhekk skoprejt ma l-Leġittu hemm minjera ta' mużewijiet m'hemm bżonn ngħidlek, però l-iktar li jfaħru dejjem juru huma daw fejn hemm il-mumji u piramidi u affarijiet għandhom ħafna mużewijiet oħra l-Leġittu antiki u mitluqin pereżempju għandhom jiena li wieħed mill-isbaħ mużewijiet tal-paleontoloġija fejn hemm dinożawri u tal-agrikoltura. Litteralment meta mortin kienu ġentlhom immens, imma litteralment fatħu l-mużew għalija. U jienu diħel jiexel id-dwalek u jisek qed fil-min daw tal-danak nizzel daw il-cables u dwal jiexel u tum u litteralment fataħ il-mużew għalija. Mitloqin ġifieri da. Mitloqin jaħsra, ejwa. U mużewiet tal-1920s, tal-1930s. Astja. Ejwa. U wieħed minn daw il-mużewiet li ħar studju nara parħa minn il-Balzmat, kbir. U kien hemm miktub bl-Arbi li ħamim minn Malta. Ullum minn titranslate għamilt naqra riċerka u skoprejt li meta l-Maltin fl-aħħar tal-1800 u l-bidu tal-1900 Kienu jiexu li xandra. Kienu jiexu li xandra ħafna minnu. U da ma kienu xitiqu bis minn Malta, ma persi ma kienu xjafu xħajsibu, kienu anka jihdu l-bejjem u kollox maħom. U ħadu ħamiem, mos, minn kollox. Għandek komunitajiet Tunis, Libja, l-Alġerija, tal-Maltin. Il-Maltin mifrux ma kollum kien. Għandi antenati tiegħi li ġejjin minn hemmhekk. Anki, jena mill-li xandra ġifieri u minn Tunis. Hemm anke b'Turkija hemm grupp kbir ta' nies Maltin. L-ħaba tajjeb rajt il-Moza Maltija Balzmat hemmhekk ukoll. Astja. Ejja. L-ħaba tajjeb huwa li dal-ħamim ma dal-ħamim għadu jeżisti Malta u wara immensu qed fil-periklu ta' estinzjoni. Jien għandi ftit pari minnu. U mhux faċli biex tkattru xejn għandu ħafna diffikultajiet l differenti minn dan il-komuni li għandu. Żgur, l-għonet weħda żejk. La. Sawa? Ma'mul ta' huwa li b'dembu l-isfess, nibatlek xerta ta' tkun tista' tellaqhom lill-udjenza. Pubblikajt ħafna studju fuq jiena u provajt inkatru ma huwa diffiċli. U li kien interessanti huwa li il-kampjuni Balzmat li sibt l-Eġittu kienu iktar forma pura kif jispjegawha. Ġew mhix inventaw l-antiki milli li għandna llum. Għax il-Balzmat mid-dak iż-żmien u Balzmat dak iż-żmien. Ġiri, u kienem dati ta' 1911 jek mus-sesbal. U publikajt studju minn hemmhekk u l-Eġizzjani iġġennew fuq għadi ġiri tajt xi lectures hemmhekk u da. Kienet esperjenza tajba ħafna. Kienet esperjenza interessanti. M'hemmx ċans li nerġgħu nġibuh. Qed nipprova, però l-isfortuni hija di li l-Maltin ħadd ma jaħdem ma' ħadd. Għandna miljun NGO. Sawa, meta tavviċina daw l-NGO biex taħdem fl-imkien, jekk ma jibatux t-xejn u ma jsir xejn. U ovvja ikun hemm ħafna intriċċi ħajdhom politiċi.
li l-ġanni jgħinuħu l-peppe ma jgħinuħx, u meta t-prova t-kontat jom ma tażax. Allura nispiċċaw kulħadd jaħdem individwali. Inti għandna postijiet, mhux ħaqgħod indur mal-lewża bħalla Miri li jinkun student hemmhekk fuq 25 sen ilu. Nippretendi li hemmhekk huwa hemmhekk suppost huwa government farm, experimental farm li huwa hub li għall-inqas iżomm kampjun minn kull razza domestika li ma għamlnieha. Jekk tmur naħseb iktar hemm uffiċin illum milli għaliqi. Għax dejjem tiela. U l-annimali naqsu fuq li naqsu, ġifieri li tqabbilhom jien meta kont immur hemm fuq 25 sen ilu ġifieri kont student, kien hemm annimali. U dak iż-żmien kien jgħidu li ma tafx kemm kienu iktar annimali. Jekk tmur issa il-guvi battala. Sawa? Għax kollox laqwa li nħoss fl-opinjoni tiegħi nikkuntentaw l-iskemi ta' Ewropej u daw fajtek u daw l-affajt li huma wirt Malti li ġbajt nħambaq fuqhom li għandna bżonn nipproteġuhom. Bħalma ġejt nitkellem hawnhekk jiena fuq il-ħmar Malti, fadal Tużżana. Tużżana biss. Issa billi noqgħod nippubblika, qed nippubblika jien u xi darba ħanaqqadhom fi ktieb. Imma ħajġi żmien sakemm noħroġ il-ktieb, fil-ktieb biss ħajkunu jeżistu. Jiġri diġà għandna lista ta' annimali li tlifna sa snin 80, per eżempju għandek it-tiġiġa Maltija propja, l-bixwejka, mhux dit-tiġiġa s-sewda li. Il-bixwejka. Mela, l-lum li jgħidu l-tiġiġa Maltija s-sewda dik ġiet manifatturata Malta vera fis-snin 30. Sewwa? Imma kien hawn tiġiġa propja Maltija, kienet qisha tip tal-kina, jgħidu l-bixwejka. Iżgħar minn tal-kina. Iżgħar, magħmula ħamranija u kienet. Kelli waħda iżgħar minn tal-kina. Mhux iżgħar minn tal-kina, minuta. Kienet mill-familja bħal tal-kina. Però kienet adattata. Daqshekk kien fiha. Le dawk iżgħar mbagħad għandek il-bantam żgħar dawk ħafna iżgħar. Le di tip ta' tiġieġa li tinsiex il-Malti dejjem kellu annimali adattati għal Malta. Jiġifieri mhux bħal annimali li fadal illum minn għandu li tit affajti inti billi ġib kelb tas-silġ. Dak mhux titqobu taħt lejsi u hekk, dak mhux xogħol. Mhux xogħol ovvjament. Inti trid li jkollok annimali klima. Ma kellna il-gendus jew il-baqra. Ma l-gendus jgħidu li naqas għax ma tantx kien fih xi jekol. Le, il-gendus kien bima tax-xogħol. Bima tax-xogħol kien. Ma kienx baqra għal-ħalib. Eżatt, u kien spiċċa x-xogħol. Mbagħad peress li ma kienx għal-ħalib u għall-laħam. Spiċċa l-iskop tiegħu. Issa, il-gendus hija kelma ħażina li nidentifikaw razza bħala gendus, għax gendus fisser barri msewwi. Imma qabdet il-gendus, dik propji hija l-baqra Maltija, sewwa? Il-ħmar Malti kellu xogħol kbir sas-sittinijiet kont għadek is-separatratti. Ma bżajniex ħmar Malti. Niftakar san-90s. Kulħadd le, tantu hekk lillum ħafna minn nies jekk tgħidhom ħmar Malti immorrulek aħmar tas-salib. Le, differenti. Li huwa kompletament differenti. Jiena kelli nagħmel studju kważi mill-bidu biex identifikajni u għamilna ċertu specifications kif huwa ħmar Malti, sewwa. Kellna tliet tipi ta' fnik l-istess. Fuq il-ħommu ta' kollox, pereżempju l-iktar fenek li kien magħruf kien il-fenek tax-xiber. Sewwa? Għejd li fejn issib il-fenek tax-xiber. Ma dak żgħir ikun. Iwa, imma dawk kienu annimali ideali li inti min għandu razzet toqgħod iżomm ftit minnhom daw, kważi ma jtihom xejn u bitt il-qit li jtihom jew li jsibu kien biżżejjed biex jipproduċulok biżżejjed bajt. Ma kinux effiċjenti daqs it-tiġiġ tal-lum tal-batterija, imma it-tiġiġ tal-batterija ittik xaba bajt. U mbagħad wara sena u nofs tista' tgħid iż-żar ma jmur minn saqaħ bla saħħa, daw kienu b'saħħithom biżżejjed li jtuk biżżejjed ammont ta' bajt tal-familja. L-adult jista' jinqatel għall-ikel mhux ħajtik sider daqs. Passom mienu. Imma jtik biżżejjed. U l-Maltin dak li kellhom bżonn li kulħadd kellu biċċa ġardina fuq in-naħa ta' wara bil-gallinari u x'nafien u kellhom annimali li jifilħu għal kundizzjonijiet inti l-iktar ħaġa importanti li tikkonservahom dal-annimali għax daw ma' żmien ġabru ċertu traits, ċertu immunities li jekk bħalissa jiġi virus u jattakka daw it-tiġiġ l-għandna bħalissa f'ġimgħa jiknes kollox. Sawa? U mballawlhom il-mediċini, daw it-tip ta' razzets kienu iktar immjunu adattati għall-ambjent Malti li mhux ħajt ma jmut xejn minnhom, ma jmut percentaġġ żgħir. Issa rajtu ta' Colossus tal-bajda u ta' dak l-asfu xejdu. Il-moa. Il-moa. Issa ngħidu nassumu jien naf
tista' tibgħatilhom samples naħseb jew xi ħadd. Mela, ngħidlek il-verità jien qed naħdem diversi jien qtajt qalbi mill-Maltin. U qed naħdem diversi mani. L-għonet anka l-iżball li kont nagħmel qabel li nikteb bil-Malti tidli għalfej żball. Għax meta tikteb bil-Malti għandek limitazzjoni ta' nies. Eżatt. U daw Malta. U oħra, u l-Maltin hemm min jinteressax qed nitfa' taħt kulħadd taħt keffa waħda, hemm min jgħidlek proset, imma ħafna nies għal kritika biss u ma wasalna mkien. Għax kont qed jikkritikaw jagħmlu aħjar minnek tant l-aħjar. Allura qiegħed f'pożizzjoni li qiegħed nikkonverti kollox bl-Ingliż u nagħmlu aktar mainstream u waħda mill-affarijiet hija li kontattjawni nies minn barra li huma interessati li isalvaw il-ġenetika ta' dawn l-annimali. Hemm pajjiż partikolari li jixtieq anke jkattar dawn l-annimali f'pajjiżu. Astja. Pereżempju aħna il-moża Maltija qed isir xi ħaġa żgħira għal wiċċin. U naqra aktar ħamranija u l-moża Maltija. Le hemm suwed u għandhom winnejhom jidhom bil-mislut ħafna. Iktar hemm l-Italja milli hawn Malta. Astja. Kamu vera minn għandu l-mos maqaw Malta jien naf nies li ġabuhom mill-Italja, jiġri xi darba Italjan ħaduhom minn Malta. U Malta naqsu ħafna l-mos u s-sara ġew daħlu xi ħaġa stok biex jgħidu għandhom il-puri. Ma mbagħad kellek il-crossbreeding u. Imma Taljani żammewhom puri mhux ħażin. Pereżempju l-baqra Maltija kienet estinta, kważi estinta, ġifi u mbagħad daħlu la ġenetika ta' mir ta' baqar simili imma l-lum il-ġurnata mhix 100%. Mhix xorta. Pura. Sawa, kif qed ngħidu, il-ħmir fadal tużżana, grazzi minn hawn lil dawk in-nies li tawni l-opportunità nistudja l-bejjem tagħhom. U daw kollha jiġu minn xulxin. Waħwa, kuġini ma kuġini, u l-bużna hemm bużnanna waħda u dex li tiġi l-bużnanna ta' kulħadd. Ella. Ġifieri qed tifhem. Dal-ħamim tal-ħamim għandna xi separazzi Maltin, dal-ħamim il-ġgant li qed nipprova nsalvajn tal-barbarija. Tant hemm bottleneck ngħidula, tant huma aħwa da li nofs il-bajt mhux fertili, poġġi fuq u jifqaw. U m'hemm xi ħaġa close tagħha. Qed nipprova inkatru, però naħseb jien jekk ikun hemm bħal daw ta' Colossus ikun nistgħu. Issa daw ta' Colossus hija xi ħaġa ta' barra minn hawn u naħseb apparti li interessaħħom jagħmlu ħafna affarijiet naħseb. Dil-ġimgħa kelli tlieta. Maltin xi ħaġa. Mhux dil-ġimgħa l-oħra kelli tlieta what the fuck moments, dik kienet waħda minnhom. Postja qed jekk di Alla qed jagħmlu dil-bajda jisom qed joqorbu lejn biex jagħmlu xi ħaġa bħal dinosawru jew xi ħaġa oħra. Rħila l-klima differenti u l-ambjent. Ismani, li għandhom il-kolossil, il-teknoloġija li għandhom, kieku ikun hemm miljonarju Malti, $3 li semmejtlek, bit-teknoloġija li għandhom jerġgħu ġibuhom fuq saqajhom. Għax il-kolossil qed jiffukaw l-għonet il-kolossil għandhom patrons biljonari, Peter Jackson, il-direttur ta' Lord of the Rings, għandek dak hemm Chris x'ismu bħalissa li ħadem. Hemm ħafna. Li ħadem dan hawn Thor, nies kbar. Hemm dak ta' Tesla involut. U ma jmorru għal key species li għamlu suċċess u li impressjonaw in-nies, jiġifieri dan hemm Game of Thrones. Per eżempju, id-Dire Wolf għalhekk għamluh biex juru li kapaċi jagħmlu għal ħaġa. Sawa, issa kemm hemm etika u kemm huma eżatti ma tlux dak il-meritu li qed juru li kapaċi jagħmluh. L-aħħar, pereżempju, għandi 700 sena kemm vera għax huma qed jimraw biex jagħmlu d-dodo, il-Tasmanian Tiger, li dawn huma importanti ħafna. Għax jekk jiġu introdotti lura fis-salvaġġ u jiġu introdotti ovvja l-ambjent iridu jerġa' jiġi naqam modifikat għalihom. Però mbagħad huma dik li ngħidulhom keystone species li iżommu il-bilanċ ta' dak il-post, pereżempju daw il-woolly mammoths. Għadek ma tafx kemm vera għandna bżonnhom postijiet bħal Tandra, Siberja u hekk fejn ħabba biex iżommu s-silġ pressat u l-klima u s-CO2 maqbut hemmhekk. Tantu hekk li dawn ilhom eluf ta' snin li nqerdu. In-nies introduċew annimali oħra bħal żwiemel, slavaġġ tal-kesħa, modifikati min-nies, tip ta' bisons u hekk biex speċi jibbilanċjaw minflok il-mamawt. Issa, daw qed juru biċ-ċar li jafu x'inhu ma jagħmlu u li jistgħu jaslu.
Ovvja niskon, dak ħaġa tagħmel fid-dinja minn niskontrihom, pereżempju, min jgħid mhux qed joħorġu biżżejjed studju xjentifiku. Min jgħid issa lan erdu. Aħna mhux qed ngħidu li ġib it-T-Rex, aħna qed ngħidu li ġib annimali li nqerdu kawża tal-bniedem. Ġifieri iħsar l-għamel bniedem qed naġgħu lura. Fuq dik li qed tgħid inti dik aħbar kbira tal-bajda, dik oriġinarjament għamluha għax da Peter Jackson tal-Lord of the Rings qed jaħdem bisħieħ biex jerġgħu jġibu il-moa. Għal minn ma jafxem barra l-moa hija waħda mill-ikbar safar tad-dinja. Waħda biss forsi tgħaddija li hija l-Elephant Bird. L-Elephant Bird isa biex niftehmu tip ta' moa imma minn Madagaskar li kienet iktar massiva. Dak li jgħidu it-Titan moa. Titan Bird. Elephant Bird. Issa il-moa kbira immens, il-moa hemm xi disa speċi u moa hemm minnhom kważi tul ta' ġiraffa. Hemm dawk tal-Madagaskar li hemm ħafna shells fej il-baħar. Eżatt. L-ikbar bajda tad-dinja hija tal-Elephant Birds. Għaxi kif naqbad ngħidlek, hemm ċans li hemm iktar hemm ċans naħseb li jsib DNA tajjeb minnhom dawk. Mela, qed ngħid li huma hemm preservazzjoni tajba fejn għax dawn l-annimali inqerdu mill-bniedem. Jiġifieri bejn 600 sa 1000 sen ilu. Jiġifieri min jemmen fi Kristu huwa antik iktar. Minnek. U l-mamma qabel konna naħsbu li l-om fuq 10,000-15,000 sena l-inqerdu. Sabu islands li kienat fadallom il-woolly mammoth, forsi kienu xina qanani daw il-woolly mammoth ukoll, imma waqt kienu għadhom ħajjin waqt li kienu qegħdin jibnu l-piramidi. Ejwa rajta dik. Sawa. Issa, dil-bajda inti biex jekk kapaċi bil-gene editing jagħmlu l-moa, tittoħloq bajda artifiċjali għax mawx bajda kbira biżżejjed biex iżżomm il-ferħ 8 darbi kbar minn tat-tiġi. 8 darbi iktar minn tat-tiġieġa. Ġifieri għax aħna. Kif taħseb li jkunu bħala intelligenza dawn l-safar naħseb? Jien naħseb li huma xi mod ta' kif inkunu nistgħu. Mela skont id-daqs tal-kranju ta' rashom ishom simili ta' l-ostriches u ta' l-emu. Issa, mhumiex l-iktar safar intelligenti. Pero skont kif ħadd tavalwa intelligenza, per eżempju, mhumiex ħaj jirrepetu bħalma jirrepetu l-pappagalli. Però jien għandi jemmu minn għajnejja. Le għax inti għalhekk qed ngħidlek għax inti intelligenti mmur niġġogja magħha, ġifieri għandhom l-istinti tagħhom li kapaċi jkunu aggressivi, kapaċi xorta tkun fight or flight. Le, xejn, xejn. Huma anzi tantu hekk li dar meta kienet aggressiva biss meta kien hemm xi klieb attakkaw xi tfal li kienu qegħdin miegħi. U d-defendietom, għax jgħum bat tiġi pekkorda li t-proteġi il-dak taħħa. Sawa? Per eżempju, jekk tara dokumentarju fuq l-emus fil-salvaġġ, ma tistax tikkomparaħom ma l-emu li għandi jien. Għax dawk għandhom ċertu aggressività, ċertu behavior tiegħi trabbet fuq sofan. Tafa l-gwerra tal-Awstralja kontra l-emus. Min taħseb li rebaħ min? L-emus. Kaddak Mela. Għax tant kem kien hemm emus li da qabżitilhom l-Awstraljan marru għadu jisparaw. Mhux l-Awstraljan, il-bojot. Il-bojot. Il-bojot insomma. Marru jisparaw u tilfu kontra. Il-bojot kull fejn marru ħarbtu l-anġli. In-nies native mhux m'għamlu x'impatt. Imma meta taraf l-istorja pereżempju n-nies tal-Madagaskar kienu ilhom eluf ta' snin jgħixu ma' Titan boas, ma' Titan Birds, mux il-Titan Boa, serb estint ġigant li dak xaġor. Pero anka l-American Indians, per eżempju, daw il-native. Native, saħ. Kienu jiexu fuq il-bison, u fuq il-buffalo. Le, sorry, fuq il-bison, mux fuq il-buffalo. Anki il-buffalo? Buffalo ma MTP oħrajn, imma il-bajsin kienu jiexu miegħu, kienu jemigraw magħhom għalhekk qatt ma kellhom id-djar. Kienu joqtlu l-eżiġenza biex jibnu kampijiet, jieklu, jilxu u jimxu miegħu. U qatt ma erduh, meta ġew il-baranin, il-bojot, l-għolet erdu l-nistess qatluhom, sarquhom, irrejpjawhom, ħadulhom il-kultura, marduhom għax ġabu marġdid magħhom. U l-annimali u koll erduhom f'livell li kien hemm perjodu li l-bajsin kien f'periklu ta' estensjoni. Ma eżempju il-buffalo u l-bajsin kienu jaqtawlhom irsienhom u jarmuhom lem biex jagħmluh pikil. Ija, isma' da bħalma. Mbagħad meta wara li għadda żmien kienu jsibu l-għadam
U l-Adam, mbagħad ġi voga l-Adam, kienu jużaw l-Adam għal-buttuni u l-affarijiet oħra. Ħana kamma meħsar l-abjad l-Amerika. Hemm miżibilju ta' speċi nqerdu. U l-iktar marka li jarka movieru qatt ma tista' tgħid oġġett ma jinqeridx. Il-passenger pigeon li kienet tip ta' ħamiema inqerdet fin-1914. Hemm rakkonti li tant kienet komuni li jekk tinqabad taħt sħaba taħtom għandek 8 sigħat sa 12 sigħa ma tarax xemx. Għaddejjin miljuni fuq hekk. Kienet tagħmel ix-xita wkoll ta' kokra naħseb. Le, għax kwantità kien hemm u daw kellhom ħaġa integrali importanti fl-ekosistema li tant kien hemm minnhom li meta kienu jistriħu fuq is-siġar ikissru skok il-mejtin. Allura dejjem ikun hemm mid-dawl bej siġra oħra u jkun hemm l-opportunità li jikbru pjanti oħra u ħafna annimali kienu jiklu fuq il-passenger pigeon ukoll. U l-passenger pigeon kienet ħamiema, isa għamiema ħamiema li titkun numri kbar biex tkattar, sewa. Tant bdew joqtlu minna bladdoċ jimlew tankijiet bija. Sejt kemm kienu jħallsu tiegħu tagħha. ċuċata, jaqbdu biex biku joqtlu jagħmlu għakel tal-annim. Min kollox li fl-aħħar tal-1800s di ikkollassa n-numru tagħha, u mbagħad kien fadal 30 in captivity kollox u l-aħħar waħda nqedet fin-1914. Issa qegħdin kolossilu waħda mill-speċi li qed jippruvaw iġibu lura. Jien naħseb li t-Tasmanian tiger ġiġat jaħdmu fuq. Il-Tasmanian tiger id-diffikultà taf x'inhi li l-eqreb speċi li Għandha x'taqsam magħha. Imma bħala forma xejn ma. Xejn. Huwa qisu tip ta' Ġurdien. Ta' Ġurdien. Qisu elephant mouse, daqshekk kollox fih. Li tinduna m'għandix dawk l-istrippi il-Tasmanian tiger għandu wkoll. U tinsiex il-Tasmanian tiger hija mammiferu tal-Awstralja u ta' New Zealand li huma marsupians, ġifieri bil-pouch bħal kangaru kollha. U l-unika ħaġa li sabu viċini hija dik, ġifieri jiena naħseb li biex jagħmlu l-ewwel Tasmanian tigers sewa, iridu jħolqu ultru artifiċjali biex ikabruha għax m'hawnx annimal simili daqsa, simili tagħha. Mhux bħal woolly mammoth tista' tuża utru tal-junfant. Jekk għax inti għandek l-ewwel kull ma jdum bħala dana u ċuċċata żgħira u mbagħad jinqata'. Imma mbagħad irid il-ħalib. U jikber ġa pouch. Jikber ġa pouch, ġifieri inti trid toħloq dawk il-kundizzjonijiet. Issa problemi hija di. Il-junfant imma woolly mammoth tista' tagħmel Asian elephant bħala utru. U mbagħad il-woolly mammoth jerġa' jkollhom il-woolly mammoth. It-Tasmanian tiger m'hawnx xej li huwa viċin tagħha. Għaw dal-Ġurdien ma jistax iwassala. Imma jilħaq jista' joħroġ eżempju. Le u żajwis. Żajwis? Qed nerġa' Ġurdien normali fih. Ikien fiha daqs kelb hu. Jiena rajt il-dana u l-baby ta' kangaru. Mhux kangaru għaw xejdulu iżgħar mill-kangaru Madonna. Wallaby. Daqshekk. Xorta, mhux biżejjed. Allura jien nemmen li utru artifiċjali u di kienet xi ħaġa milestone kbir il-bajda artifiċjali tal-bliek kif għamluha. Għażgur li tal-bliek. Ġifieri, issa qogħdu jgħidu għax etika u mhux etika. Naħseb ma qadniex nikkalkulaw l-etika meta qridnihom. Jien naħseb imma eżempju at one point ħanaslu f'punt fejn il-bniedem jibda jiġi replikat ukoll. Fimni. At one point. Nidlek ċertu nisa illum il-ġurnata kieku għandhom il-flus l netta għaw ħafna nisa qed nitkellem nisa mhux biex inkun sessist, imma xumma l-iktar ħaġa importanti aħna donors at the end of the day. Sperm donors. L-għonet il-għakem imxiet il-teknoloġija l għaw ħafna li ħadu kontri għajek nitkellem fuq għakem, ma kem imxiet il-teknoloġija, kam għaw nisa naturalment ma jistax ikollhom tfal u blajnuna tal-IVF, surrogates u għek għandhom l-opportunità li jkollhom it-tfal tagħhom stess. Dejjem nobli li tadotta u nobli iktar li t-fosterja, ma minn irtijaw, għaw daw l-opportunità jinnem mill-erba tijum oħra għal kondizjoni kifet neħxu l-lum. Il-lum, mela mara ikolla tfal, pop, child care. Għax il-ħajja ma t-permettilek. Tiġi żmien li n-nisa jibdew ukoll jinkwitaw jgħidu issa jimbilli naqbad ila u nħabbel ġismi u nġibu għax inti ġismek id-damm waqt itqala, ġifieri tisfigura ruħek, xi ħaġa sabiħa ħafna għax parti minn natura, imma l-ġisem tal-mara l-bati hawn min anke jitlef snin. Jien ngħidlek għad tiġi żmien li l-koppja jiddeċiedu li jrabbu l-ġuv ġal-ġankubatu bħal bajda, ġifieri, u kif jikber
u l-età ideali jieħduh mingħajr ma l-mara tgħaddi mill-pregnancy kollha, mal-martirju tal-ħlas u għafajt. Ġiru taħseb li naslu f'dak il-punt. Ħani l-ek xħajġi, ma jekk aħna vera ħanaslu f'dak il-punt u dak il-punt jiġi normal, il-ġisem jaddatta. Ta' bħal manna l-appendix tagħna l-ummit fija, jekk il-mara ġenerazzjoni wara l-oħra tibda tixtrijek bl-inkubatur, t-twelid naturali jibda jsir iktar diffiċli u iktar impossibbli għax inti tinsiex. Inti met inti qed tagħmel xi ħaġa fid-dinja qed tgħaddi l-ġenetika. Mit inti qed tiddajjef għax inti ma tagħmilix, ħadd għaddija wkoll. Qed tifhem da bħal maħna, il-ġenerazzjoni tagħna. Aħna maħniex kapaċi niklu laħamnej. Tiklu darba tnej u jmardek. Imma l-antenati tagħna kienu jikluh. Imma x'ġara, ġenerazzjoni wara l-oħra dejjem insajruh, aħna dajjefna ġisimna biżżejjed li ġejna niddependu biex niklu b'dal aspett artifiċjali. U l-istess flutru, l-istess kollox, dal-aħħar kuħadd qed igergru anke li anke r-raġel x'aħna qed insemmejna l-mara, l-sperm count tar-raġel ġew mhix tort tal-mara biss li ma tinqabax, l-sperm count tar-raġel tant naqset. Naqset rajt. Bil-lifestyle lineage. Bil-plastics. Bil-microplastics, kollox. Ġifieri, issa meta bniedem ħallejn kattar waħdu dejjem kien hemm is-survival of the fittest. Immissa ġejna fi stadju li l-popolazzjoni tagħna għak mhux qed ngħidu x'inhu tajjeb u ħażin. Il-popolazzjoni tagħna tant hija artifiċjali, sewwa, li qed tikber bla doċċ li m'għandniex kontroll fuqha ma nafx fejn ħanaslu. U dik toħloq ħafna affarijiet oħra artifiċjali, kelli diskussjoni oħra fejn bdejna nitkellmu għalfejn kontra aħna l-lab meat u kontra l-GMOs u l-NGT jekk hija tant artifiċjali ħaġa li l-agrikoltura mhix ħassostnina bħala popolazzjoni li qed tikber. U inti meta tibda tagħmel l-affarijiet artifiċjali, ġenerazzjoni wara l-oħra, mbagħad tibda tiddependi fuq l-artifiċjali. Imma kif naqbad ngħidlek isek meta inti meta nitlu f'dal proċess isek mhux qed teqpa' kif naqbad ngħidlek, kif programmat. Kif ħana programmat. U mhux qed tesperjenza l-ħajja kif suppost. Ejwa. Imma taf kemm ifhimni, l-ewwel aħna n-normal ma għax naħseb jiena taffett manki fil-moħħ. Inti qed tgħid in-normal. Jien ngħidlek iktar mill-normal hija trend. Inti nannuk kien normali għalih li għamil ġurnata sħiħ ħares lejs kien daqshekk. Imma għalin huwa normal. Sewa, u ġejn artifiċjali, anzi, aħna mhux biċċajt jiena ġieli rajta di u li di stess jinqata l-internet. Spiċċat id-dinja. Joqogħdu bil-ġuħ, lesti joqogħdu bil-ġuħ. Imma minn għalin, se nagħmlu? Iċċassati. Mur passeġġata. Imma l-problema taf x'inhi għax kien għandna raħħa ta' il-problema. Ma twildux fi żmien tagħna, x'aħna fi żmien tagħna ma kenniex. Aħna adattajna għalija. Kienet ġenerazzjoni. U anke aħna l-ġenerazzjoni tagħna ġejna addicted għalih. Ejwa, rajt imma it's no big deal. What the fuck? Ejwa, eżatt. Issa, u bħalma qed nitkellmu għat-teknoloġija, it-teknoloġija qed ġibna żiena wkoll. Ġifieri pereżempju fejn aħna jienu inti konna interessati f'xi ħaġa titqum taqbad tal-linja. Tidħol il-librerija, ikollok xi tgħid mal-librarja, toqgħod tistenna hekk u dak. Toqgħod tistenna magazzin joħroġ biex tirċeveli. Illum il-ġurnata anke minn jgħidu l fejn noqgħod infittex fuq Google. Li tini programm tal-AI pereżempju biex ma nqgħodx insemmi ditti, u l-programm tal-AI sajt jista' jtik informazzjoni żbaljata għax ħafna nies. Trustwari vera. Inti meta programm, skont kif tiwerdja. Skont kif tiwerdjaha. U jekk skont kemm tħalleh laxk, jiena pereżempju dak kulħadd jużah illum l-AI. Però jiena mhux ħallas qisu biex nibda biex naqqad, jien dejjem meta nsaqsi l-AI, meta nsaqsih nar kif ħanikteb u ttieħ l-iktar dettalji possibbli u l-iktar ħaġa ngħidlu against academic references. U d-importanti li saqsu against academic references għaxix. Għaxek ma tgħidlu xejn ħajtik x'ġeħ f'moħħu jew itik x'sab ta' malaj. Jekk tgħidlu against references, jekk Ġanni tal-ġelat iddeċida jikteb fuq id-DNA, da ħajaqbad lek ir-referenz ta' Ġanni jew ta' xi gazzetta miktuba minn bidillu u għalih ta' ir-references. Imma inti jekk tgħidlu against academic references, u imur fittex fil-ġurnali u ħajtik l-aqwa
informazzjoni ġeja mi xjentisti issa jekk il-xjentist għandu l-iżballa, imma laqas qiegħda viċin bħalma inti kont qabel kien hawn iktar informazzjoni sura għax qabel min kien jikteb il-kodba u min kien jikteb l-artikli kien ikellu ċertu stamina u ċertu valur, ċertu edukazzjoni. Illum bidilla minn fuq it-toilet tista' tagħti l-opinjoni tagħha tiġi bħala referenza. U ma tkunx tifhem ħas mal-bass, qed tifhem. Dal-aħħar meta fl-istudju għaw li għamlet x'isima bħalissa. Meta niżlitna fit-teżi li għamlet Madonna. Li għamlet l-istudju fuq Madonna, l-ikel Alright, sewa. X'isema Madonna bħalissa. Għatu għani għacċajt, nżejda. Anki jinsor jaħfil. Uħdimt ħafna maħħa. Jaħfil. Għax kemm il-darba ringrazzjajta fuq il-page tal-Insektopia. Nixtieq nistedina men. Dorti? Dolores? Doriti. ċaġek. Għaxina għaman kellem, u jina moħħi batut fl-ismijiet. U jien kelli sejvjati x'ismu tliftu. Mux problema. Għadni kontat maħħa, għandi l-kontat maħħa. Għax tajta ħafna informazzjoni ġiet tagħmel l-intervista l-uffiċċju tiegħi u kellu bżonn ikun hemm nies bħala li jibqa'. Fhem, qed ngħidlek il-ġimgħa kelli daw 3 what the fuck moments waħda minnhom kienet li hemm Maltin qed jagħmlu proġett fuq rocket għal fuq il-qamar. The fuck man. Isma' il-Malti għandna nies bravi. Imma kif mhux qiegħda mainstream ħa? Ħanil għandna ħafna naċ. Dak li sfortuna. Malta, u ma ntihomx tort, inti Malta meta bniedem twieddu l-ass u meta twieddu l-kumdità, awtomatikament jitgħażżen, ġifieri. U da minn kull settur jiena tkellem mill-aspett professjonali tiegħi ma nsibx biex inħaddem Malti. Wieħed, sawa? U mbagħad għandek ġiex kategorija, jew wieħed miskin li ħajamlek ħsara fix-xogħol, jew min ħajprova jisirek. Ħalli ma nidħolx f'dettalji. U jiena da ħafna conspiracy theories ma tantx nimxi magħhom għax jiena bniedem tal-fatti, però toqgħod tinnota minn ħafna qisu qed niġu maġuna bħala soċjetà. Issa tgħidli mill-gvern, minn hekk, mill-medja li timxi ma tip ta' brand, trend. U jekk jikolla sadak, waqa kollox, illum influencer li ma jifimx ħass fil-bass fl-ikel, hemm huwa influencer fil-żbuħija, jgħidlek kull dal-prodott u inti f'daqqa waħda daqbad tikollok il-prodott. Mhux hekk ma tkunx taf xi. U qabel daw dejjem kienu jeżistu daw l-affarijiet, imma qabel kienu iktar speċifiċi, illum il-ġurnata tant ibbombardjati b'daw l-affarijiet ħin kollu u nispiċċaw ħafna nies jemmnu dak li jaraw. Tinsiex, qatt m'għandek temmen xejn fil-medja, xejn. L-għonet il-medja bombastika u negattiva hija l-iktar affarijiet li ħadd tagħmel hit. U mbagħad ikun hemm xi ħadd bħalma qed tgħid inti Malti qed jaħdmu fuq rocket smajt bihom jien. Sawa? Nagħtu eżempju. L-għada tal-elezzjoni, ħalli ma nsemmix politika, u li dik il-kamra. Ejju. Wieħed mill-ikbar diżastri li niftakar jien. Sawa? Jismajta ma ħattar xejn. Ħsara li saret inkredibbli fuq proprjetajiet ħġieġ min jaf kemm hemm konsenturi li ma nafux bihom għax illum biex taxaqa. Il-bini kollu motti bis-suffitti u bil-ġibs. Min jaf xadu biex biżejt għandna bini tal-qamel, dak jonqos. Għax ma mitux nies, jisu ma ġara xejn. L-ammonti ta' bejjem li mietu ftit ir-rekordjaw mu ħafna miskin u ftit huma dokumentati fil-medja għalfej. Jien naf għax għandi l-annimali li dawk l-akwati, nafu ħafna nies minn hemmhekk. U pereżempju, ħalli ma nivvintax jekk iddokumentaw li mietu 4 baqriet, mietu 20, u ħafna mill-annimali qed iġarbu l-esperjenza ta' wara u qed jinħassu l-effetti issa u ngħidlek x'inhu ġej. Il-ħsara li saret fl-art. Ħsara li s-sir n-nies u qasset jirrealizzaw. Rajt waħda tal-at post il-keb tagħha ġiblaħ bil-blast. Jiena kont fortunat li l-annimali tagħna ma waġġaħat. Però jidru biex qegħdin sewwa, ġifieri iż-żwiemel tal-farm fejn għandi l-ħmara u hekk jien ħadd ma jista' jirkibhom. U dak. Għax tant huma eċitati. Tas-salini.
Skina. 3/4 tal-klieb li għaw daw l-akwati, inwerrin, anka tagħmelek jinħasdu. Ġifieri, aħna qed ngħixu vera fuq gżira, stressjati, indannati, issa. Għandi kontra n-nar, jien personalment ma joġobniex, għad ma joġobni, jien. Xorta, mux li taqta, ma. Le, jien personalment ma joġobniex, jiena, imma nifem li għaw minn huwa għandu delizzju, pero jiddu niznu issa. Sawa? Toqgħodu xtejdu li għax kien hemm il-kamra tan-nar u ġiet skwotjata minn nies tort tal-permessi. Imma probabbli wkoll li kuma mar tan-nar reċenti u kien hemm il-bini. Probabbli wkoll li jista' jkun li dil-kamra tan-nar kellha bżonn iżżomm ċertu ammont ta' nar u mlew iktar bħas-soltu. U jista' jkun hemm xi konflitti li ma nafux fuqhom u qegħdin ngħidu ħafna tejjer bla sens. Jista' jkun hemm kien hemm pika, jista' jkun hemm ġar li ġar. Issa. Għaxu l-ewwel kien hemm doħħan ta' plastik jisu jew. Jien l-argumenti huwa da. Bħalma tkellimna fuq il-nies li tantija artifiċjali d-dinja li ħajkenna nadattaw. Malta tant ġejna diġà ħażin bħala nies. Li ċertu affarijiet irridu narġgħu niżnuhom. Sawa? Malta, jekk jerġa' jkollna xi tip ta' COVID jew xi nivvintaw, Malta mhix sostenibbli. Ma jiġix il-vapur. Mill-ewwel il-supermarkets vojta u s-siktar iktar. Għandek darħan ta' virus, l-ebola, panik sieħan palissaw. Jekk ma jkun hemm xejn, Malta taf kif toqtola? Waqqaf il-merkanzija tidħol u tija xar, niklu xulxin. Mbagħad tgħidli x'ħan ilaqgħu l-postijiet. Kenna raba biex tkun sostenibbli. Issa ma mhix sostenibbli, żgħira, ikkontaminata. Ibqa' sejjer u ma tispiċċaqat. Jiena suġġerimenti ħajbatni nixxejjer. Is-suġġerimenti huwa da, jew isir sistema leġislatura sewwa fejn dawn l-affarijiet vera jkunu safe, imma safe jekk bħalissa qegħdin safe 80% isiru 99, ġifieri għaw esperti iktar minni struttura fuq il-baħar, li xintejt, struttura taħt l-art. Sewa? Ma tistax tagħmel struttura l-bot fej hawnhekk. U bat għandek wara, jekk tieħu n-nar kollu ta' Malta post wieħed. Għax bomba ħaj kollu. Nikinsu kollox. Sewa? U oħra, insa li ġara l-inċident, għax da' affarijiet li jiġru. U fħajja li ma mitħadd. Nies, għax mitu ħafna annimali. Sewa? U hemm ħafna reperkussjonijiet tagħha dik. Dak Mirko, inti kont titli li hemm minnhom ma jagħmlux storbi u x'inhuma? daw. Jekk tmur iċ-Ċina. Isma' ħadi. Mhux qed ngħidlek silent. Ikun baxx. Inti huma għandhom kontroll. Huma jieħdu pjaċir li l-ħoss ikun qawwi. Isma' żobbi kbar minn tiegħek letteralment. Jiġifieri inti hemm mod kif tagħmel fireworks minn ma twerwer fucking raħal annimali ma nagħmemx. L-għonet, is-sena l-aħħar kien hemm video. Taħbib tagħna wkoll. Il-murtali tilejn u qed jaqgħu fuq iż-żwiemel. Estja. Sawa? Jiena personalment ħanetkellem. Jien mort ħafna pajjiżi fejn rajthom qaqqas jibdew Malta ta'. Ġifieri jagħmlu shows bid-drones. Right. Imma sbuħija ta' li tista' timmaġina jtajru 7,000 drone. Xoq ħadħaltu man-nar? Le. Però għaw min jgħid li ma waħdi iktar rol oħrija digital u x'nafjen. Però irid isir assessment sewwa issa. Delizzju ta' 1000 ruħ. Ma x'kif inhi Malta issa, ir-realtà u x'ġara. Nifhem in-nies hemm barra jriduh in-nar. Kemm hemm min iriduh? Li m'għandhomx pet. Ħanejdlek, Malta d-dur fejn id-dur ħadd irfeskallu. Sawa? Ejja le mhux hekk. Dort law irfist il-kaċċaturi, dort lemm irfist in-nassaba, dort law irfist il-konservazzjonisti, dort law irfist tan-nar. Min ikun dilettant tal-safar bħalna u tal-annimali mhux daw tinduna li filgħodu tmuru ssib l-asfur meta jkun hemm il-festa, issib l-asfur imkisser. Familtek, inti tal-Bird Park, dak li taf kemm ili nafu jien. Taf x'tilef kellu jalaq. Min ħaj kompensa? U waqqas jekk ikkompensa, jgħidu tilef €500,000 valuri u annimali. U tmur teħ miljon. Taħseb li ħajħu pjaċir meta dak bniedem qalbu mafusa u familja tiegħu. Qednilek kellu pappagall, ħajalaq 60 sena. Dak il-pappagall jien kif kont nidħol l-ewwel lejlu nkellmu. Għamel żmien, darba rajta dak il-pappagall. Għamel żmien kien qal rix.
Ejju, għadda minn depression. Għadda minn depression, niftakru jew miskin. Stemmen, ġivi, ejja nkunu naqra realistiċi, ejja niprofaw vera nsibu soluzzjoni, anka jekk nsibu soluzzjoni u ma tfaqqax kamra oħra, jien ħafna minn dal-bombi, dal-splużjoni ġa xulxin. Dawk vera sensittiv il-pakka. U mux dik tittar inti, mela inti għandek ċertu ammont ta' nies li jħobbuhom. U għandek ħafna minn nies, jien nidlek l-Korti ta' Malta ma jħobbuhomx. Nixtieq xi ħadd jagħmel survey, diġà ħarġu diversi studji, nixtieq nagħmel survey. Jien nidlek l-Korti ta' nies ma jħobbuhomx, u kwarta ħobbuhom. U isma' huma tradizzjoni u vera tħossok parti mill-dam hija kultura integrali Maltija. Però Malta, kull raħal, kull ġimgħa għandu festa. Jien ġien nitħassar in-nies li jgħixu pereżempju in-naħa tal-Qrendi jew l-imqabba aħna ma nix affettwati daqshekk. Daw, min qiegħed fin-nofs, kull ġimgħa tantu marħula ġa xulxin ukoll u rħula kompetittivi u nies armati u għandhom ifhimni ngħidu verità kapaċi dan-nies. Tkolli kapaċi. Kapaċi ta' vera, jiena hemm ċertu affarijiet li għaxbuni bħal ċif fogu hekk, imma mbagħad tittar reperkussjoni ta' dawn l-affarijiet. Dejk tkun tgħix hemmhekk inti għandek sajf. Ma tistrieħx darba. Wan kull raħad. Ja, ommi ma tantx toqgħod il-bot ħafna mill-kamra tan-nar ġifieri li hija inkwetanti l-ħaġa. Għaxa ommi dawek u kamra tan-nar daw fuq. Uħra. Kantu neraw nofs l-isfel minna kamra tan-nar imtaħallija. Uħra. Inti? Għawek. Għawek? Talos. Uħra. Talos, ja. Mel-inti, għaxina jena ovvja f'xogħol li nintaqa' ma' daw l-affarijiet u jiena mort kullum kien taħdem daw l-affarijiet, anka ġok ma' mort tan-nar. Mel-inti jekk ikollok spiżerija, Alla ħares ikollok mispiżerja biss anka fejn istorja l-mediċina. Alla ħares ikollok 1 degree differenza xi waħlu ilek. Ġifieri kollox huwa temperature control u kollox. Dal-postijiet għandhom iktar għunnu ta' temperature control, da ħafna minnhom huma li kumama li ngħidlek jekk għandhom id-dawlu lil ma ħafna. Ġa nofsat. Ħafna minnhom qas ikollhom dawl. Ħabba x'ismu biex ma jieħux. Sawa? Hemm minnhom organizzawhom, jiġifieri jekk mhux ħajsir pjan strateġiku, jekk verdu jżommhom dal-affarijiet, irid jintervjeni l-awtorità, joħodha bis-serjetà, jagħmlu assessment sewwa lil kimiki li fihom ġadaw ikunu iktar safe milli huma. Għax rajt ċertu studji ħanilek li għambat naqogħdu ngergru fuq il-mart fuq li kellu u fuq l-arja. Ġal-ħamrija u x'jinżel. Meta kont żgħir, konna. Noqogħdu ngħidu x'imbagħtu bin-nifs. Konna mmorru hemmhekk fl-għalieqi, konna nsibuhom aqqas inħarqu. Jien l-ewwel konna nixbruhom. Konna nixbruhom. Biex inkomplu naħraqhom. Mela jien ma kontx iblaħ. Ġifieri, però mbagħad ċertu affarijiet titterilizzhom, da bħalma ngħid jiena. Hawnhekk qed nitkellem mhux bħala ambientalist. Fejn qabel il-kaċċa kienet utli biex tgħix fuqha. Illum huwa purifikament delizzju. Illum kaċċatur ma jħoġ biex jiekol, iktar tiġi kwerti tmur KFC jew ġaġek, għax illum il-ħilli jaħlim mix-xogħol huwa purifikament delizzju. Delizzju, eżatt. Liċenzji, ċomp, ħin, kollox, ġifieri sawa, ġifieri illum huwa delizzju. Alla ħares kull kaċċatur li hawn Malta jenexxu li jaqbad. Ġiex tajrid kull wieħed. Għax kieku jwaqqaħħa, għax hawn overpopulation ta' dawk it-tip ta' nies. Allura bil-fors l-oġġett huwa daqshekk irregolat, daqshekk mafuż, daqshekk sostenibbli. Daqshekk issikkat li ġabuh sfortunatament kriminal. U min jagħmel il-ġid din hija ngħidu kollox, għax hemm min jagħmel ġid. Min jagħmel il-ġid ftit jissemma. U mbagħad ikun hemm wieħed minnhom li ma ngħidlux kaċċatur huwa poacher jew huwa kriminal. Baħnan. Jagħmel ħsara lil kulħadd u jibqa' jissemma u jibqa' Mhix dik il-problema. Ġifieri għaw sfortunatament qegħdin ġo pajjiż. Tqabblu xuħkom mal-Eġittu li hemm it-tajt, qablu xuħkom mal-Italja li hemm fejn tagħmel miljun kamra tan-nar il-bot minn nies, għaw kulħadd fuq xulxin. Jiena jekk imboss bassa sewwa fil-għodu, kwarti tal-ġien ħajżimgħuni. Allura tinboss bil-galbu. Qed nitkellmu ċar. Vera ġiet strussa. Vera indannat tal-pajjiż ġie. Bl-ammont ta' nies li hawn u bl-attitudni u kif sirna
L-atteġġament tagħna, pereżempju, ħaġa oħra qed ngħid li jien nitkellem hekk id-dispjaċin għax hemm barra jgħidu isni traditur ta' pajjiżi. Ma ifhimni. Imma din il-verità. ħanaqalaw il-ħara fuq. ċamata ħanaqalaw fuq tal-programm. Ġifieri imma efhem qed nippruvaw naraw minn kull aspett mhux qed ngħidu. Mhix hekk. This is definite. Imma qed ngħidu sma' għandu jkun hemm minn naru għarrajt, imma għandu jitnaqqas l-ammu Ir-riskju ta' splussiv u tal-istorbju, fimta? Imma kif qal Mirko biex jaraw minn għandu l-ikbar iżob. Sfortunatament, u di għaxej għoti paċpaċ Arnold u għaxej għoti paċpaċ Gianni Peppi. Di automatiki għal-ħagġa. Għal popolazzjoni li għanna fil-pajis, minn għal marridu ħajkonna naddattaw u ma nistawx neħbew iktar kollox taħt tradizzjoni. Għandek oħra u koll li għandek ħafna barranin issa fil-pajis li daw. Daw jaħsbuha differenti u koll. Skur, kollok nis mis-Sirja jkunu ġejni, dak xinu. Isma, issa bil-rispett kollu, għax jien tkellimt, ħanet neda, jien tkellimt, mux kontra tan-nar, tkellimt kif inhom l-affarijiet, pero issa hemm ħaġa oħra. Jiena dan użaw bħala suġġett li in-nar ġi perikolus ħabba l-ambjent u ġi perikolus ħabba l-overpopulation u mawx fejt mu, dik storja. Imma mus sa jiġi wieħed minn barra u sa jgħid li ngħidu n-nar m'għandux daw l-affarijiet negattivi. Imma mus sa jiġi wieħed minn barra mbagħad jgħid li għax ma joġobniex, għax hemmhekk vera ngħidlu mur lura lejn pajjiżek. Efhem, ġiġa kommenta wieħed fil-Parlament Ewropew ma nafx jekk rajtu. Ejwa, dak bħal dak jiena, issa jiena wieħed minn dawk li jettilhom armaw bid-drones minn jaf kemm jaqlawli. Però dak bħal dak li ma ngħidlu isma' l-ewwel ħoħsib pajjiżek u l-bombi u l-gwerra għandek. U tajjeb li qed tgħid fuqna, imma aħna farka ħdej il-problemi li għandek inti. Ovvja min huwa kontra n-nar sa jużaħ u jixxerjaħ u jagħmel, qed tifhem. Però alright, jekk ħafna minn nies Maltin, anka dawk li ngħidilhom jiena il-keyboard warriors qallu tindaħalx u Malta tagħna nagħmlu li rridu. Naqbel magħhom, però jekk Malta tagħna u nagħmlu li rridu, aħna responsabbli biżejjed li Urridu nħorġu mill-Ewropa. Nagħmlu l-affarijiet kif suppost. Ifhimni. Biex tagħmel li trid għax daw. Eżattament. Ħanejdu hekk. L-abbonajna lih. Dik hemmhekk ħanaqbżu fil-politika. Ejja mhux hekk le, ma fis-sens. Kieku ma tħannix fl-Ewropa, kieku hija ħafna differenti d-dinja, però issa biex toħroġ mill-Ewropa bis-sitwazzjoni kif qegħdin u kollox, jien naħseb ma nafx kemm ikun taġġit għall-pajjiż. Le, issa bħalissa mhuwiex żmien tajjeb. Sa nagħmlu b'daw in-nies. Apparti minn hekk kemm hemm problemi għaddejjin fuq barra. U jiena nibża ħaġa oħra mbagħad. Nibdu daw in-nies il-barranin kollha għax raġuni jiddeċidu li tilqu. Tax kollas. Il-qaħba bara, inti il-bini kif jispiċċa. Il-bini jispiċċa. Sawa, il-Maltin se raġgħu jħorġu jaħdmu. Żomm nara, diġimma kelli argument ma' Mirko. Tal-Ġapan. Iswa, taħseb inti l-Maltin se jarġgħu jħorġu jaħdmu kif kienu jaħdmu qabel? La, il-Maltin. Min ħajmu l-ok wara trak ta' żibel? Il-Maltin. Ejdlin. Tant għażinna, ġivi ġenerali, li anka nkunu l-uffiċċju, per eżempju, jew nkun fejn kunu. L-ewwel ħaġa tgħaddilek minn rasek, anqas ħaġa tgħaddilek minn rasek biss. Ħanoħroġ ħammur nixtri u nagħmel u ġib Walt. Jaqgħu ma biex ditti insomma. Min jaħdmu dak ix-xogħol? X'qatta Malti? Efhem. Barranin. L-isptarijiet min qed jaħdem? Barranin. Anzjani, tmur fejn tmur. Ġifieri id-dirty work jien niskanta l-Malti fejn qed jaħdmu sinċerament. Jien ma nsibx Malti biex jaħdmu mi. Id-dirty work, issa jew kulħadd sinjur barrajjen għandhom xi crew. Id-dirty work ħadd ma jagħmlu. U anke jekk toffri xogħol li mhuwiex dirty work, inħoss dik il-marja dik il-ħaġa li ma mhux għax-xogħol biss għall-flus li jiena proud li nagħmel. Ix-xogħol ta' snejja spiċċa bħalma kien qabel, xember kellna x-xogħol tal-isnejja ħant. Jiena x-xogħol għarret forsi ħloqtu jiena x-xogħol li jtini sodisfazzjon, jtini rolla xi xnejx u jtini sodisfazzjon li nintaqa' ma' persuna u jgħidli bis-saħħa tiegħek solvejt li dil-problema, bis-saħħa tiegħek tgħallem xi ħaġa. Jien dak li jtuni sodisfazzjon, imma u nipprova nintegraħħa għan-nies li jaħdmu miegħi wkoll. L-aħjar xogħol mhux ix-xogħol li qed nagħmel, l-aħjar xogħol kieku dan hekk relax.
Ngħidu kelma mhux qed niġġeled mal-forn. Le, alright, 100%, però kieku inti ma jkollokx ħajja sodisfazzjon f'dak ix-xogħol. Le, mxie. Ma tagħmlux. Ma tagħmlux. Ma jnexxilekx. Sawa? Huwa sodisfazzjon għax inti bniedem li qed nitkellmu tradizzjonijiet, mela inti x-xogħol tiegħek mhux parti minn tradizzjoni u qed tieħossib familji. Jiġifieri huwa importanti. Titman nies. Hawnhekk qed tagħmel xogħol importanti għax twassal messaġġ hemm barra li forsi hemm min jaqbel miegħek u minn mhux. Jiex kultant ngħid mhux ħamek ta' minn dawn il-programmi għax inkwiet naqla u noqgħod ħafna attent għax ma rridx l-aħsar li l-xogħol tiegħi la da u min jieħdok fuq demm id-dars Fuq xejn, man. fuq xejn. Pereżempju jiena kull darba li ntallaw inti meta tagħmel programm ta' sija pereżempju tallaw dok ir-reel. Jew xi il-reklam jew xi jgħidulu. Ma waqafhom Mirko. Waqafthom. Taf kemm il-darba milux mort f'waħda ta' Stephanie Kirkhope u tellet biċċa. Kull darba jkelli nikteb essej sieħa. Ħu paċenzja, tikkritikawx fuq di, għax di ma tagħmel sens waħedha. Ħafna minnhom qas jaraw l-episod sieħ. Le mhux hekk. Arnold, qabel ma morru. Daw il-kodba. Tajjeb, mela, naqalbu fuq naqa pożittiv. Da ma tkellimniex fuq. Min da? Sieħbeka? Fuq da l-ewwel wieħed. All right, mela. L-ewwel net The Secret. mal ħafna affarijiet li jedna jien nemmen li Jew żomm, le da tkellimna fuq, da li semmejta. le da ma mxiex? Li semmejta ġifri da ħon. Le, mela. Qabel ma naqbad ma daw jiena ħaġa waħda li rrid ngħid huwa in-nies bħalna li qed jitkellmu hekk għax huma muġuha u jemnu dal-poplu xorta għatem ċans għalih, mhux ġas meta qalbu. U nemmen hekk għax jiena mort pajjiżi viċin ħafna ta' Malta u nara l-kultura tan-nies u ngħid tara kemm huma sew kemm huma orrajt ma' xurxin u hekk u nemmen li b'naqra hija sabi ħafna li tgħix f'komunità milli qed ngħixu kulħadd imrassas ma' xurxin u ħadd ma jaf il-ħadd. U dal-indemnazzjoni ma nafx xi aħna hawnhekk mhux qegħdin ħabs, hawnhekk qegħdin ngħixu. Jiġifieri orrajt hemm l-istess ta' traffic hemm l-istess imma tittejjem tara l-affarijiet pożittivi. Inti rajtu l-film Idiocracy? Żgur li rajtu. Mhux għalhemm mixi? Ejwa. Il-Crocs minn hemm ġew. Il-Crocs minn hemm ġew. Dak il-fil vera immexqaw nlaqqa ħafna miegħu jien. Mhux hekk din il-flip-flops ma kienux ħarġu, kienu jċemplu fuq flip-phone biex jismu il-Crocs. L-electrolytes ġo jismu Kemm predict il-lostja ħafna. Dak il-film f'xi 2009 ħareġ. Qabel, naħseb 7. 7? 7? Naħseb xi 7. Ġaġek dak l-ilma. Ejwa, u anki per eżempju l-inugwaljanza bejn is-sessi u r-reliġjon kollox qiegħed hemmhekk men. U min huwa speċi salvaġġ u ignoranti jagħmel ħafna tfal u min huwa bravu ma jagħmel. Eżatt, u dak il-kompjuter l-ostja jgħid li jgħinu. Immaġina l-AI tagħhom mar haywire. Sawa, u ma spiċċaw bla kellhom l ta' agrikoltura, għax li kien jagħmilhom kollox. Inti taf kemm, saqsin, taf għax rajta di taf kemm hawn nies li jibdew relazzjoni jew ġieli jżommu jieħdu parir mill-lejja kif għandhom iwiġbu l-partner tagħhom. Ejwa rajta, u esperjenzajta. Sara tal-biża. Tal-biża. Mela, fil-qasi fuq xi ħaġa pożittiva. Jiena qed naħdem fuq ħafna affarijiet maħija u ma' nies oħra. U għandna xi 12 ktieb qegħdin fil-proċess li nippubblikawhom. Sawa, mhux kollha lesti, kollha stages differenti. U hemm minnhom ilhom għaddejjin sentejn tlieta minnhom għaddejjin fuq 25 sena, mhux kelma. Sawa, ġibt tlieta erba' li huma differenti però għamlu ħafna suċċess u nirgrazzja kulħadd minn sabhom interessanti u tagħti ċertu pożittività u turi kemm Malta alla volja ngħidu nqered kollox u ma' xejn qatt fadal x'toffri ħafna. Sewa, waħda minnhom hija l-iktar ħaġa li impressjonatni vera huwa da. Da jien oriġinarjament ktibtu għal ħaddiema tiegħi bħala ringrazzjament. Sewa, ta' kemm aħna maqudin fis-settur tagħna, però tant kien awwaċċa għalih li ġara kien ippubblikajtu barra
din il-website iddeċidiet li tħallih online u beda jinbih bħal figolli. Sawa? U ħafna nies qalu li sar jafu sawa b'Malta dal-inbija ktieb. Issa dal-ktieb ma pretendix li għamel daqshekk suċċess, għax dan literalment huwa l-ewwel ktieb fuq il-wirdien u l-kokrox ta' Malta. Fih kollox, kull speċi li qatt sebna u ddiskrivejna daw l-aħħar 22 sena, 25 sena, u fi qabel Malta kien jasbu li għandna 4 wirdien u kokroċ, hawnhekk hawn 23 speċi. Għax issa wara darġajna sibna. U l-iktar ħaġa interessanti li fih dan huwa xi storja ġbart kemm għandna connection u kultura relatata ma' dawn l-insetti. Ġifieri hawnhekk hawn stejjer. Taħsibx li ħassibu biss lista u informazzjoni fuq il-wirdin biss. L-ewwel nett hawnhekk għandna ġi speċi ta' wirdin li huma endemiċi ġifieri fid-dinja biss issibhom ma' Malta biss. Dik li msemmija l-ħija u dik li msemmija l-Malta. Għanna speċi li huma indiġeni, ġifieri kienu taw, għanna speċi li huma alieni antiki, ġifieri daħlu minn l-Ingliżi, minn il-Franċiżi, minn il-Kavalli, u għanna speċi li huma alieni reċenti, daħlu ħafna mal-pjanti u mal-pet trade. Dak il-venom, dik hybrid, ok? Dak edin għawek u kol. Dak dik umbat klassi oħra li razza domestika ħarbet krossjat ma ta' Malta u somma. U ħarġet din il-Dark Gozo formation. U għedin ġo post wieħed jew għed jinfirxu? Lej Marsal Forn sebtom ħafna. Ġifiri hemm iktar minn post wieħed? Hemmhekk l-iktar. Issa, li għandu interessanti, mbagħad jiġbor l-istorja fih da, li jiġbor pereżempju fi żmien il-Kavalli kif kienu il-prostituti ta' żmien il-Kavalli kif kienu kellhom problema kbira li ma jistgħux joqogħdu fil-kantuniera tagħhom għax ikollhom il-wirdien. U dak iż-żmien il-pimps tagħhom tista' tgħid kienu l-ewwel pest controllers li kienu jippruvaw xi kimiki biex inatfulhom dik il-kantuniera biex ikunu jistgħu jagħtu s-servizz tal-lejl. Xi skoperti li sibna ġa arkivi tan-notari tal-1400s li xiellu dawl differenti. Kif għaw storja interessanti ħafna kif il-wirdin ta' Malta salvat wieħed mill-iktar speċi ta' sfur rari u sejjer vjaġġ mill-Indonezja għall-Imperu Ingliż. Għax dal-asfur kien jgħix huwa Indonezjan, il-Birds of Paradise nitkellmu minn Papua New Guinea. U dak iż-żmien kont inti. Ma dak ipassi? Le, mhix ipassi, ma da ġab qabduh biex joħduh lir-Reġina l-Ingilterra. Dak iż-żmien kien kollox jgħaddi through il-Monark Ingliż. U tinsiex biex wieni kienu. U waqt li kien ġejda beda jispiċċalhom li kienu ħajbdew motulu bil-ġuħ. Bniedem magħruf immens l-istorja u għandu jkun magħruf daqs Charles Darwin għax kien tista' tgħid il-co-awtur fil-fatt insomma llum li huwa t-teorja tal-evoluzzjoni Alfred Wallace kemm xi ħadd qallu isma' qallu jenna f'gżira li hija kolonja Ingliża dak iż-żmien qallu li mifquha bil-wirdin. Allura ġi Malta jaqbad il-wirdin waqt il-vjaġġ biex jalef il-Birds of Paradise. U dak il-lejl il-fornara tal-belt għamlu iktar flus billi u l-forn. Għadu jaqbdu l-wirdin u jtuhom l-dal Alfred Wallace milli komplu bix-xogħol tal-forn tagħhom. Tifhem? Di l-informazzjoni jien ġbarta ħalli nati il-kredit fejn u postu kien ġabara xaħat ieħor ċertu wieħed d'Andria għamel il-riċerka tiegħu kienu pubblikawha fit-Times u hekk ġifieri u mbagħad ovvja integrajta għal ġadda l-ktieb. Ħaġa li ġbarta hekk ukoll kemm hemm leġendi u għajdu lajtu folklor inventati fuq il-wirdien, pereżempju l-wirdien għal-bajda iġġiblek is-seħħta hija r-reġina tal-wirdin l-ieħor u ħafna hemm chapter sħiħ fuq il-wirdin għal-bajda li kull mija l-wirdin għal-bajda hija fażi temporanju waqt li l-wirdina qiegħda tbiddel. Il-molting process. Dak l-20 minuta. L-ossef dak l-20 minuta. 20 minuta biss id-dum bġurnata jew jumej. Eżatt. U sintendi daw għamiltom jiena ħaddiema tiegħi pereżempju għaw chapter żgħir kif mixxejjena għamilt dal-imperu żgħir tal-pest management. Allora da jiġbor kollox f'dawn l-affarijiet u dak tieb
bis-saħħa, ħadem bil-kontra, flok għamel suċċess Malta u barra, għamel suċċess barra. Ġifieri, ħafna nies bdew jibgħatu li biex niktibilhom, nagħmilhom lectures, niffirmaħulhom, whatever, madwar id-dinja, ġifieri, u kien hemm nies qalulna jien skoprejt fejn Malta b'dal ktieb. Sawa? U fortunatament kemm nidu moħħu malu il-bniedem Malti, ovvja meta tallajtu għal dan, kulħadd jaqlalek jonqos ktib fuq il-wirdin. Però m'għandix xingerger. Ma għandek tip ieħor. Ġibt miżibilju ta' kodba għal nies Maltin. Għandek tip ieħor inti. Għandek tip ieħor issa ħiex dal-waqt 2000 paġna u mingħajr x'ismu mingħajr ritratti dak. Fuq l-American Cockroach biss, kif affettwatna fil-kultura, fid-dinja, fil-films, fil-mediċina, fl-istil kif naraw il-wirdien. Kif nġibu ruħna, kollox, kemm tiskanta kemm dawn l-annimali jitlu f'ħajjitna direttament u jixxejpjaw il-ħsieb, il-kultura u kollox tagħna. Ġifieri tiskanta din naqqa tanżett. U ħafna mill-affarijiet ibbażati fuq ħmerijiet, ġifieri m'hemmx fatti li dal-insett vera George R. Martu affarijiet. Le, ta' taqbdu jinħasel. Mela, taqbdu jinħasel xi tqażżek. Intallimti li. Mela, issa, mela, apart il-wirdin, mbagħad hawnhekk in-nies jgħidu ma niflax iktar minn 10 minuti fuq il-wirdin. ħaġa li jien dejjem emmint li l-edukazzjoni miż-żgħar tibda. Għax l-età tagħna diġà aħna irreġistrati u nitgħallmu mhux ma nitgħallmux, però tkun qiegħed imprinted diġà. Kont kif tara ħajta, jekk hux dejjem nofs tazza jew. L-indoctrination miż-żgħar tibda u għandna nagħmlu indoctrination tajba. Mhux bħalma dejjem għalmuna indoctrination ta' politika jew reliġjon meta tkun żgħir inti tibqa' waħħal għax hekk għalmuna. Insomma, għaż-żgħar jien dejjem emment li lhom titgħallem u xemm misbaħ billi tgħallem l-żgħar fuq in-natura. Issa ktib it-tfal ma tistax ittihom ktib bħal da u ħajkun entertaining, ħajqalbu pages u jiġbaw. Però bis-saħħa ta' ħabiba tiegħi li kienet lettura u għamlet ħafna xogħol ma' tfal. Innexxinna fil-proċess ta' 20 sena mhux il-bieraħ, ħriġna 3 kotba. Storja ħelwa ħafna li tieħu pjaċir taqraħa. Anke l-adulti kapaċi jieħdu pjaċir jaqrawha. Mela min mhux kapaċi jaqraħa jieħu pjaċir bl-istampi. Min hu kapaċi jaqraħa minn 5 snin sa 13 sena hija entertaining tal-ġen u l-kbar ukoll isibuha edukattiva u entertaining. U li għanna fil-qasi, Grunch jintaqa' ma' tifel, da' tifel minflok joqtlu jiddeċiedi li jintegra miegħu u jgħalmu l-lingwa tagħna u kollox u da' Grunch id-dinja li jitgħallem u mur jgħallem għall-annimali ta' taħt il-baħar. Sawa? U dak huwa l-ewwel ktieb li florixxa, l-ewwel ktieb għandu fuq 20 sena. Imma tant florixxa u daħal fis-skejjel u hekk li rajna li ħassran jifqu hemm. Insomma, u dik isa minn fejn bdiet. Isa qed tgħid storja ta' bħal meta l-alien jintaqa' mal-bniedem u jgħidlu x'hemm l-istruttura fuq. Hemm x'hekk. Li użajna wkoll importanti li użajna kollox annimali Maltin. Sawa, u meta tkun qed taqra u tibda tifhem x'għandna annimali Maltin u x'diversità hemm. Ma dak kien ranċu. It-tieni ktieb huwa Sperlu Gazzetta ta' Ħamrija li ħareġ fl-2020 huwa Bebbuxu li kombinazzjoni ta' ma' ranċu u ranċu jispjegalu dil-biċċa xogħol. U da jagħmel bil-kontra, da jipprova jeduka l-itfal. Allura jiżviluppaw gazzetta mill-wara jisemmuha Gazzetta ta' Ħamrija fej dal-Bebbuxu jsir ġurnalist jibda jintervista d-debba tax-xitan il-Wiżar Grimxula u da u mill-istejjer tagħhom it-tfal tal-iskola jibdew jifhmu kemm għandhom importanti li jgħixu rol flimkien hekk. Sawa? Tajjeb. Tajjeb ħafna. U apparti hekk ix-xogħol mela l-istejjer kitbithom din Natasha Turner. Aħna xogħolna jienu Jeffrey kien li intuha l-informazzjoni xjentifika u naraw li tibqa' online xjentifikament korrett. Sewa, u fl-aħħar ħloqna wkoll glossarju pereżempju li jekk Kolina hija l-karattru, mela Kolina hija Nanna Kola. U tajna informazzjoni hawnhekk huma stampi u fl-aħħar tajna ritratti biex inti tkun taf vera Kolina x'inhija pereżempju.
U t-tielet ktieb li ħareġ is-sissa frisk, ġifieri literalment ħareġ il-biraħt l-ewla u int l-ewwel persuna li qed nitkellem fuq magħha. Huwa Ikaru u l-Kosta. Mela l-ewwel wieħed kien il-baħar, it-tieni wieħed l-art u t-tieni wieħed morna fl-ajru fejn għandek skwadra ta' isom militari, pulizija, għadda. U għadnijom skont la safar, per eżempju, għandek il-bis militari, surġent, għax b'saħħtu kaċċatur, da, għandek il-gawi naqra ħaxxej. Għandek per eżempju il-ħamima jisa diva, għandek il-Meril li wara sur nazzjonali li uħsieb daw il-komitati. U sakemm qed taqra, u l-postijiet fejn jintaqgħu jagħmlu huma kollha postijiet Maltin. L-inti waqt li qed taqra tmurlok l-immaġinazzjoni għad-dalam, għar ir-rieħ u t-żurrieq u daw. Sawa, li nista' ngħidlek hija din li l-ewwel wieħed kien għamel suċċess kbir, it-tieni wieħed minn dak iżmillaw ma waqafniex isaqsuna għalih, it-tielet wieħed ovvjament ma nistax nikkummenta x'kif qedlek jumejn ilu kummilu barra, però kellha ħafna requests fuqu u n-nies ma nixtieqhomx li jixtruh biss għax hemm Arnold involuti jew hemm Nasha Turner li għandhom isem. Speċjalment f'dal kamp, xtaqt ovvja nitkellem fuqhom biex infihomhom x'hemm ġedak iktieb. U jien nemmen li apparti entertaining edukattiv u qed titgħallem fuq in-natura u kollox stampi bellezza ta' Cynthia Saliba, ġifieri, nemmen sabiħ ukoll li taqla għajnejk minn fuq dak l-iskrin, tintafa' taqra ktieb, tiskanta kemm titgħallem meta taqra ktieb. Meta taqra ktieb u ma tarax filmat, l-immaġinazzjoni tiegħek taħrab. Tara xar darbit iktar mill-affarijiet. Qed titgħallem, qed taqra. Ktieb fi ħafna fuq pożittivi. Jien daqs kien jtini pieċi ktieb l darba. Inxommu. Insomma, fil-qasi mingħajr riklami u xejn. Min irid. Jsibuhom. Mela daw isibuhom, mela daw il-kodba ħarġuhom aġenziji hekk. Però għalissa għandna ftit kopji aħna l-awturi li min jikkuntattja lilna intu għomnom bil-firma u bid-detika kif jispeċċaw dom mem skop ta' flus, nejdukom li maġenziji tkomplu tixtruhom, dawn huma erba' kodba li qegħdin available għandi u erba' tim oħra ħajkelli kodba oħra li fuq suġġetti differenti, hemm minnhom se jkunu estremisti akademiċi, pereżempju ta' tal-Wirdien huwa għan nies akademiċi, però għandu chapters minnhom li huwa wkoll għan nies komuni li sajrealizzaw kemm Wirdien għamlet impatt f'ħajjitna, ġifieri kif daħlet fil-films, kif daħlet hekk. Ġifieri hemm chapters li huma nies vera xjentifiċi, hemm chapters oħra li huma provajt nikkuntenta u noġob il kulħadd. Taqatna. Qed tifhem? U hemm kod boħra li ħirġin, pereżempju hemm ieħor ħieġ fuq għandna wieħed interessanti ħafna huwa fuq l-ismijiet tal-gżejjer żgħar. Per eżempju, inti Malta għandek ħar Ormi, San Ġwan, u xnafien. Daw postijiet bħal filfla, kull ġebla għandha isem. Għax is-sajjieda qabel ma kellhomx GPS jew hekk kienu allura jgħidu ħanoħroġ man-naħa tal-Polena ta' filfla. Allora kellhom nismi is-sajjieda daw in-nies antik kellhom il-ġurnata sfortunatament qed ħalluna u aħna ġbarnihom matul iż-żmien. U dejjem nixbru ħijetlu mhux aħjar naqduhom. Ħriġna xi 9 artikli dettaljati fuq il-miklem. U ħafna nies tant intoġbu li kulħadd jgħidli għamlu ktieb. Daw ħarġu xi 5-6 snin ilu, badna nikbu ktieb. Naħseb daħħalna ma' 70 isem ieħor. Ostja? Ejwa. U għandu joħroġ ukoll. U għandna diversi kod boħra fuq boj. Minn dejjem kont tagħmel tal-laqmijiet. Mela tal-laqmijiet. Ara, moġġa raskom li da ma jsiru xal profitti. Il-ħilli taħli fuqhom. Għat ma tista' titlaq id-day job. Biex qed tagħmel konservazzjoni ta' Tara, jiena qed nagħmel hekk l-inħobb jiena nixtieq inħallih id-dokumentat għal tawarja, imma dan għamiltu għalija u minflok żamiet kopja d-dar għalija tħan għamlu kopji għal kulħadd. Qed tifranka xogħol nistgħu warajna. Jiena mhux nifrankalhom ix-xogħol iridhom jibnu fuq li naħna u jalla ma jsibux il-ħmar, il-genduż u daw l-annimali kollha fi ktieb tiegħi, jalla jgħidu dak l-imbeċilli kellu tort għax daw l-annimali żdiedu flok. Anzi l-kupra l-Meril, Ejwa. U xi ħaġa dik vera xi ħaġa sabiħa lil Meril għamla ħabta beda jiskarsa mal-irdumijiet u issa daħal fl-ibliet. Kullum kien, hawnhekk għandna l-offiċini aħna nagħlaw fuq. Jien noħu pjaċir noħroġlu plattina mealworms mill-farm tagħna u Morios u crickets u hekk u jinżel fil-bitħa
jiġi jiekol u faċċata tagħna għandu bejta. Jien naħseb li ħdejja wieħed. Għax fil-ħodu nisma' Għanja meloduża sabiħa. Eżattament. Nirringrazzjak Arnold. Xej, grazzi inti jalla dejjem. Forsi d-darba li misni kolosses ikunu jagħmlu xi tiegħek. Ejjo, u nixtieq ma nixtieq nitkellmu iktar pożittiv imma sfortunatament. Ejja bħalissa. Ftit hawn nies li jitkellmu fuq ir-realtà u r-realtà hija li hemm bżonn li ssir xi ħaġa. Għandna bżonn. Ngħidu isma' insibu triq tan-nofs biex niġġieldu. Eżatt. Grazzi ħafna. Nirringrazzjakom guys u grazzi għal Mirko wkoll. Thank you.